Ser nsaqsik kifet wahdi nisma' leħnek jien kurjuż min xi rajtek xtaqtek f'qalbi. Rajtek hawn kombinazzjoni jixralek ħafna dal-kulur hekk imbdejt konverzazzjoni. U tlok lajlejk jiltaw ma' xulxin tibissima ħelwa u naturali. Ħassejt in-nifs jilħaq ma' kull paġdi qalbi trid toħroġ minn ġu sidri. Inħosseb ngħix il-ħajja mimlija żur u tlajja. Inħosseb ngħix il-ħajja il-ħin kif qiegħed jiġri beda jisbaħ dan il-jum u flimkien rajna x-xemx titbi. Ngħidu ċaw sibna bitqila niltaqgħu xejn il-lejla żgur iżda ma nafx kif spiċċajna fejn ingawdu anke l-jum u tlok lajlejk jiltaqgħu ma' xulxin tbissima ħelwa u naturali. Ħassejt in-nifs jilħaq ma' kull paġdi qalbi trid toħroġ minn ġu sidri. Inħosseb ngħix il-ħajja mimlija żur u tlajja. Inħosseb ngħix il-ħajja l-istorja tagħna tnejn dit qisha xemm u xejn jiltaqgħu dawn l-għajnejn kif qiegħed jgħaddi żmien inkebsu dan nirien ma jidhirx